l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-eks Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ kawża ġdida fejn fi jagħmel talbiet li kien kontinwament qed jinżamm li jagħmel. Jiġifieri l-aħjar provi li juru li l-Aqda Repubblika xedet li qatt mandikat li fl-inkjesta li talbet fuq il-konċessjoni tal-isptarijiet isir investigazzjoni fuq Dr. Muscat. Biex fetaħ din il-kawża Dr. Muscat ħtieġlu jwaqqa l-kawża preżenti fil-qorti. Permezz ta' post fuq Facebook, Dr. Muscat qal li qed jiftaħ din il-kawża ġdida biex toħroġ il-verità partikolarment bl-inklużjoni tat-talbiet li sissa inżamm milli jippreżenta. Muscat qal kif waqt li rappreżentanti tal-Aqda Repubblika xedu li qatt mandikaw biex issir investigazzjoni fuqu, il-Maġistrat Gabriella Vella li ma rrikużatx li l-anfissa wara diskors partiġjan minn huwa u missiera xorta waħda qaslet li tinvolvih u tibatlu l-pulizija f'daru, spjega kif dokument mill-atti tal-inkjesta u importanti biex jikxef il-verità, iżda tar-Repubblika ma jridux jippreżentawh għax qed jibżgħu li toħroġ fid-der il-logħba maħmuġa tagħhom. Muscat qal li għalhekk fetaħ kawża ġdida biex jgħid li anke dan in-nuqqas li jippreżenta l-aħjar prova mill-inkjesta maġisterjali jikser id-drittijiet fundamentali li sejjaħ il-każ bħala frejma politiku. Saħaq li huwa m'għandux jaħbi u tax-xogħol li wettaq tħallas u ħallas it-taxxa fuqu. Temm jgħid li l-lum jew għada l-verità se toħroġ bħalma ħarġet f'Taligrant.